Kważi 70% ta' dawk li wieġbu poll li għamel is-sit elettroniku tat-Times qalu li trasport pubbliku b'xejn ma jinkoraġġihomx li jħallu l-karozza pparkjata. Għal-mistoqsija trasport pubbliku b'xejn jinkoraġġik li tuża l-karozza privata tiegħek inqas? 16% wieġbu iva, 69% wieġbu le, 10% qalu li jaħsbuha u 5% qalu li huma diġà jużaw it-trasport pubbliku b'mod regolari. Dan ir-riżultat ħareġ minn aktar minn 8,000 tweġiba fuq survey mhux xjentifiku li sar jiem wara li fil-budget tħabbar li minn Ottubru tas-sena d-dieħla it-trasport pubbliku se jibda jkun b'xejn għal kulħadd. Dan fi sforz biex suppost jonqos it-traffiku li jinġema bil-karozzi privati ta' kuljum u tista' tgħid f'kull ħin fit-toroq tagħna. Madankollu jidher li l-poplu Malti għadu mhux lest li jħalli l-karozza tiegħu id-dar biex juża tal-linja. Statistika li ħarġet aktar kmieni din il-ġimgħa tindika li ma' kuljum li jgħaddi it-toroq tagħna jaraw żieda ta' 57 vettura ġdida. Wieħed issa jrid jara kemm l-introduzzjoni ta' servizz bla ħlas tal-linja u x'se jbiddel din ix-xejra ta' żieda qawwija ta' vetturi f'pajjiżna ta' kuljum. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qed jipproponi li t-trasport pubbliku jinqaleb kollu għal wieħed li jaħdem bl-elettriku li jfisser li s-sistema tal-linja tkun waħda li ma tħallix tniġġis fl-arja.